il-Kunsill Lokali tal-Qala f'katina ta' proġetti li dan il-Kunsill irnexxielu iwettaq permezz ta' fondi Ewropej u propju dan il-proġett tal-Belvedere Anton Camilleri huwa naħseb wieħed mill-isbaħ proġetti li rnexxielu jwettaq dan il-Kunsill għaliex żgur li joffri veduta mill-isbaħ tal-fliegu tal-Gżejjer tagħna aw veduta ta' Malta u ta' Kamuna u huwa punt li diversi turisti ta' kuljum iżuru dan il-post sabiex igawdu wkoll il-veduta ta' dan is-sit. Żgur li l-Kunsill ser jibqa' jaħdem speċjalment issa li ħajiftħu il-fondi Ewropej li jmiss u żgur li ser nkomplu naħdmu sabiex inwettqu aktar proġetti ġewwa l-lokal tagħna. Waqt li għadna ninawguraw proġetti li saru taħt il-programm preċedenti, bħalissa it-tret territorji u allura t-tlet gruppi azzjoni lokali ta' Għawdex, il-Maestra Luxlok qed iħejju l-istrateġija issa l-proġett il-ġodda. U allura dan huwa żmien illi huma jiltaqgħu mal-Kunsilli Lokali, mal-imsieħba soċjali fuq livell lokali, l-NGOs u anke l-intrapriża privata sabiex wara li titfassal l-istrateġija huma jersqu l-qudiem bi proġetti ġodda.